Il-budget tas-sena d-dieħla jista' faċilment jiġi deskritt bħala budget li jinċentiva tkattir tax-xogħol, dan għaliex jintroduċi diversi inizjattivi biex jgħin persuni li qed ifittxu li jtejbu l-impjieg tagħhom aktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol u jkunu inċentivati aktar in-negozji żgħar. Se jidħlu fis-seħħ diversi miżuri mirati għal ħaddiema fosthom programm biex dawk li jitħallsu bil-paga minima jekk jażlu li jingħataw taħriġ b'xejn biex jtejbu l-impjieg jingħataw 25 euro fil-ġimgħa. Biex aktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol, in-nisa li jaħdmu għal rashom fuq bażi part-time se jkollhom l-għażla jħallsu l-bolla fuq bażi prorata ta' 15% tal-qlieħ bażiku minflok l-ammont fiss bbażat fuq il-paga minima. Se tkompli wkoll l-inċentiva fejn nisa li jitlu lura fid-dinja tax-xogħol ma jħallsux taxxa għal sena għal kull wild li jkollhom. Sissa minn din l-iskema diġà gawdew aktar minn 6500 mara b'investiment ta' 6 miljun euro. Minħabba li f'xi każi x-xogħol part-time ta' xi nisa kienet itellef l-għajnuna soċjali lill-familja tagħha minħabba li kienet ikun ikkalkulat fit-test tal-mezzi, issa parti minn dan il-qlieħ mhux se jibda jiġi kalkulat biex l-għajnuna soċjali ma titnaqqasx jew tintilef. Il-Gvern se joħroġ ukoll 3 miljun euro biex jiġu sostnuti l-iskemi għat-taħriġ tal-ħaddiema fosthom it-Training Aid Programme, l-Employment Aid Programme, l-Apprenticeship Scheme u l-Work Trial Scheme. Il-budget fih diversi skemi wkoll biex jinċentivaw is-settur tan-negozji żgħar. Se jitnieda l-programm Gateway to Export li jgħin lill-kumpaniji jibdew jesportaw u l-Quality Improvement Programme b'investiment ta' 250,000 euro se jtejjeb il-kwalità u l-kompetittività tan-negozji u jżidilhom l-opportunitajiet ta' franchising. Se jitkompla l-programm ta' titjib ta' żoni industrijali bil-bini mill-ġdid ta' Childcare Centers fil-Mosta, ix-Xewkija u Kordin u bini ta' Life Sciences Center. Se jibda x-xogħol fuq SME Park Fawdex b'investiment ta' 8 miljun euro u se jsir żvilupp mill-ġdid tal-ħatment area f'Kordin b'investiment ta' 10 miljun euro biex jinħolqu 18,000 metru kwadru ta' fabbriki żgħar. Se jiġu allokati 6 miljun euro fi skemi ta' għajnuna l-industrija tal-manifattura u se jiġu votati 9 miljun euro lil Malta Enterprise biex tkompli tinċentiva l-industrija. L-iskema Microinvest tibqa' applikabbli u se tibda titħaddem l-iskema Microcredit. Se jitneħħa l-obbligu ta' dikjarazzjoni tal-VAT tal-persuni li jaqilgħu inqas minn 7,000 euro fis-sena. Se jkun hemm emenda fil-liġi tal-VAT biex dawk li jħallsu l-VAT online jingħataw 7 tim ċans minn meta tagħlaq id-denunzja biex bekk ikun hemm aktar cash flow. Se jkun hemm tnaqqis ta' 150% mid-dħul tax-xabbli sa massimu ta' 10,000 euro fuq l-ispejjeż minn fuqha minn intrapriżi biex jtejbu l-kwalità u s-servizz tal-prodott tagħhom u se tikber il-ġlida kontra l-evażjoni tat-taxxa u kontra kull forma ta' kontrabandu.